Ftit jiem wara li instab fil-Parlament traċċi tal-mikrobu Legionella nstabu wkoll fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Il-Gazzetta Sunday Times tirrapporta li traċċi tal-mikrobu nstabu f'sink f'wieħed mit-toilets tal-irġiel fil-Palazz fejn fil-ġimgħat li ġejjin se jilqa' 14 laqgħa ministerjali kif ukoll diversi laqgħat oħrajn marbuta mal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Kelliem l-Organizzazzjoni tal-Presidenza Maltija konferma din is-sejba waqt testijiet li kienu qed isiru b'mod regolari. Imkellim saħaq li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll u mhux mistenni din is-sejba se tħarbat il-programm ta' laqgħat li għandhom isiru fis-sala fejn kien jiltaqa' l-Parlament. Is-sintomi ta' infezzjoni mill-Legionella li tista' tkun fatali huma qtuħ ta' nifs, sola, deni u ġieħ ta' ras u ġieħ fil-muskoli. Din kienet it-tieni sejba f'temp ta' ftit jiem wara li sar magħruf li anke fil-bini tal-Parlament kienu stabu traċċi. F'dan il-każ kien hemm bżonn li jsir trattament estensiv tas-sistema kollha tal-ilma fil-bini tal-Parlament. Fortunatament, sissa ma hemmx rapporti ta' persuni infettati b'dan il-mikrobu mill-Parlament.